Min Jannar sa Lulju ta' din is-sena servizz online kellimni.com li jitħaddem 24 siegħa kuljum waslulu 4185 talba l-għajnuna li minnhom kien hemm 55 talba ta' nies li qed jaħsbu fit-tmiem il-ħajja u l-maġġoranza tagħhom kienu irġiel. Qed jiżdiedu wkoll suicidal ideations jitħolu ħafna fuqna b'ċertu ansjetà u ċertu dwejaq li jħossuhom li m'għandhomx iktar skop fil-ħajja. U jiena dik twaġġani ħafna meta nirċievu messaġġi kemm il-kbar u kemm iż-żgħar li jgħidulek jiena nħoss li m'għandix skop iktar f'dil-ħajja u nixtieq intemm ħajti bħala persuna, sa bħala persuna umana laqas qed nitkellem min-naħa tal-professjonisti, tweġġani ħafna. Fil-maġġoranza tat-talbiet li jmorru għand kellimni.com huma persuni li jħossu dwejjaq li din is-sena ammontaw għal 496 u dawk li jħossu l-ansjetà li din is-sena ammontaw għal 347. Din is-sena wkoll kien hemm 88 talba minħabba abbuż u 25 li tkellmu minħabba li għaddejjin minn vjolenza domestika. Is-sena li għaddiet kellimni.com kellu 6828 talba l-għajnuna bi 73 talba minħabba ħsibijiet ta' suwiċidju. Kien hemm 2864 bi problemi ta' ansjetà u dwejja u 462 talba l-għajnuna minħabba problemi fir-relazzjonijiet jew dawk familjari. Is-Sinjura Skjavone qalet li minkejja l-isfidi ikollhom rispons ta' nies li jħossuhom aħjar wara l-għajnuna li jingħataw. Naraw suċċess meta inti persuna tidħol aktar minn darba fuq kellimni u tgħidlek arġajt tħalt għax qed inħoss li s-sapporti li tawni il-professjonisti tagħkom għeni. Ġili jidħlu ġas biex jgħidulna grazzi u dik għalija hija sodisfazzjon kbir, anke fil-counseling. Is-servizz kellimni.com huwa online u offrut 24 siegħa kuljum b'tim ta' 18 il-professjonist. Kull min għandu bżonn jista' jidħol fis-sit tagħna www.kellimni.com u hemmhekk jillinkja direttament mal-professjonist. Huwa servizz anonimu. Minħabba din ir-realtà SOS Malta qed jorganizza kors sussidjat fil-bidu ta' Settembru bi professjonisti mir-Renju Unit li jispeċjalizzaw fl-għajnuna għal min ikollu ħsibijiet suwiċidali. Dettalji provduti fuq il-paġni soċjali ta' SOS Malta u kellimni.com.